Kif tħabbar fl-aħħar jiem Ryan De Bono ta' 16-il sena se jkun qed jitla l-Italja u jagħmel prova mal-klabb rinomat mal-klabb tant popolari ta' Juventus ġewwa l-Italja. Hawnhekk ġewwa pajjiżna Ryan jitrenja anke ma' Mosta Youth Academy, apparti hekk anke għandu l-unur nistgħu ngħidu li jilbes il-faxxa ta' captain tat-tim taż-żgħażagħ tat-tim nazzjonali ta' Malta Under 17. F'dawn l-aħħar jiem One News niżel hawnhekk fil-grounds tal-Mosta tkellem ma' Ryan u dawn huma l-kummenti ta' Ryan. Jien ilni din ix-xewqa minn dejjem, minn mindu konna nilgħab futbol minn dejjem li tim bħal Juventus kellu intenzjoni biex jibgħatu jikkomunika mat-tim tal-Mossa ħossni grat ħafna u motivat u preparat u l-iktar u iktar onorat ħafna li sejjer hemmhekk, sejjer biex nitgħallem l-ewwel ħaġa u sejjer biex nagħti kollox ukoll. Għal-livellu li ta' futbol li qed jistennieh, staqsejna lil De Bono jekk bħalissa u x'qed jintensifika t-taħriġ tiegħu. Minkejja dan stqarmana li l-ħidma tiegħu minn dejjem kienet tkun kompluta u bl-isforzi meħtieġa u għalhekk issa jonqsu biss iżomm dak li diġà bena sal-lum fil-karriera. Li qed noqgħod attent li nżomm il-fiżika tajba u li nibqa' naħdem u ma nbiddel xejn fir-rutina tiegħi u nibqa' nistrensi kemm nasal għal din it-tournament. Fl-aħħar staqsejnuh ukoll x'kienu l-kummenti ta' sħabu wara li ħarġet l-aħbar. Meta sarja fuq din l-aħbar dejjem irċevejt kummenti sbieħ, kulħadd proset u hekk u ħossni grat ħafna, speċjalment anke mill-Mosta li dejjem tawni s-sapport u kollox u napprezza ħafna li kull min is-sapportani dejjem.